Il-Gvern alloka 170,000 euro bilan li kull kamra tan-nar fil-Gżejjer Maltin ittejjeb l-infrastruttura tas-sigurtà tagħha. Il-Kunsill Malti għall-Arti se ministra dan il-fond jista' jalloka sa 5,000 euro lil kull kamra tan-nar. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici spjega li dan il-fond qed jitnieda qabel il-bidu tal-istaġun tal-festi dan biex jiskatta il-proċess ta' żieda fis-sigurtà. Il-piroteknika hija parti kruċjali tal-kultura tagħna, aħna għandna obbligu li mmexxu għal quddiem, u allura b'dawn il-fondi qegħdin ninċentivaw iktar miżuri ta' sigurtà f'dawn il-kmamar tan-nar. Biex ikunu eliġibbli għal dan il-fond, il-kmamar tan-nar iridu joħorġu bi proposti dwar kif se jsaħħu s-sigurtà. Fost l-oħrajn jistgħu jużaw dan il-finanzjament għal apparat u armar biex jaħarqu in-nar b'mod aktar sigur. Il-fond huwa miftuħ għal kmamar tan-nar liċenzjati u rreġistrati bħala organizzazzjoni volontarja. Il-President tal-Għaqda Piroteknika Maltija Josef Camilleri spjega li id-dilettanti tan-nar ilhom snin jistennew li jingħataw għajnuna finanzjarja ta' dan it-tip. Sigurtà hija kollox il għaliex aħna nies bil-familja. Aħna l-ewwel li ma nagħmlu meta mmorru l-kamra tan-nar filgħodu naraw li jekk Alla jrid flaxija nerġgħu immorru qawwijin u sħaħ. Issa dal-flus ħajgħinuna ħafna jalla li jibqgħu jingħataw sena wara l-oħra ma tkunx għal sena waħda biss il għaliex il-kmamar tan-nar peress li huma fuq bażi volontarji kollha għandhom bżonn għajnuna il għaliex m'għandniex biex insostnu flusa sigurtà minn naħa tagħna. Dwar is-sentenza tal-qorti li ordnat l-għeluq tal-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija tal-Mosta għax ma kinitx mibnija f'distanza ta' 183 metru mit-toroq tal-madwar, il-Ministru Owen Bonnici qal li f'dan il-każ il-kwistjoni kienet ta' interpretazzjoni differenti ta' parti partikolari tal-liġi dwar l-esplosivi. Qal li għalhekk il-Gvern se jressa emendi bilan li ma jkunx hemm interpretazzjoni oħra ta' dan it-tip. Il-Gvern ra din is-sentenza u diskutejni anke fuq livell ta' kabinet. U fil-fatt il-kollega tiegħi Dr. Michael Farrugia li taħtu jaqa' responsabilità tal-permessi fejn jidħlu kmamar tan-nar se jkun qed imexxi l quddiem emendi illi jsolvu il-problema ta' interpretazzjoni illi hemm fejn tidħol il-liġi involuta.